Fis-siġiju il-Kunsill Lokali jimmexxi minn maġġoranza tal-Partit Laburista daħal f'kontroversja wara l s-sindku Grek tal-onoreficenza mertu siġiwi lil Bertu pac minn arma kellu maġġoranza ta' voti biex jagħmel dan. Fifrar li għadda konsillira tal-Partit Laburista bla poċ ta' Sintku sindku Dominik Grek res u isem Bertu sa' sabiex jinata l-ola unur li kull sena jgħati l-Kunsill Lokali f'jum s-siġiwi l-onorifiċenza mertu siġiwi. Iżda minħabba li l-eks deputat laborista Bertu Paċ u għam semmi fil-medja fuq allegat skandlu ta' bini ta' villa fuq Art u Dizzed fis sġiw stess, il-konsillira tal-Partit Nazjonalista oġezzjonaw li Paċi nata dan l-unur. Ta' da kienar il-sindku domni grek l-ewel beda il-rifjuta li juhu l-vot. Imbaħt meta tal-konsillira tal-Partit Nazjonalista insistew li l-pozizjoni ta' kull konsillir għanda tkun reġistrata b ċar per ta' vot, il-sindku kellu jċedi u talab vot Il-vot ġi li ta fawur u li ta kontra bis-sindku jonqos mill il-casting vot. Alek ma kienx ġab maġoranza ta-voti biex jati l-onoreficenza lil-Bertu Domni Grek ġi mwissim il tal Gvern Lokali li l-onoreficenza Mertu siġġiwi mandiġtina ta' lil-Bertu Paċ f'dan il-kas, fejn is sindku mar nesċiluxja s-sigura ta-voti biex jamel dan. Iżda Domni Grek xortata din l-onoreficenza lil-Bertu Tittim wara l-Unit tal-Monitoraċ tal-Dipartiment tal-Gvern Lokali informa l-Konsill Lokali li loti tal-Mertu siġġiwi l-Bertupaċ kellu jiġi iddikjarat null. Fil-laqali li saret nar-29, Domni Grek reġa ressa is Paċ għad-diskussjoni u talab vot fuq jekk għandux jiġi konsidrat li jżom dan l-unur. Għal dan il-vot il-Sindku Domni Grek il viċi sindku Rodien Haber, Kerstin Sant u l-Kunsillir Adrian Farrugia maruf li huwa viċin ħafna ta' Bertu Paċ, il-koll ivvotaw favur li Paċ minn kejja l-kontroversi ambientali li sabruħu fjom, iżom dan l-ola unur li jgħati l-Kunsill Lokali ta' Sġiwi. Il-Minority Leader Alessia Psajla Zammit u l konsilliera tal-Partit Nazjonalista Julian Borg u Franzin Farrugia baqaw konsistenti fil-pozizjoni tagħhom li tali unur għandu jinata li l-persuna eżemplari u vvutaw kontra l-unur jibqant Bertu Paċ fil-laqqa ta' tnejn is sintku qal kien se jibgħat l-informazzjoni dwar dan il-vot lid-Dipartiment tal-Gvern Lokali bit-tama li departiment id dawar il-pożizzjoni li d-dikjarat nulla l-onorifiċenza mertu siġiwi. F'kumenti li dan l-istazzjon il-Minority Leader Alessia Psajla Zammit qalet li s sintku laburista qed lu jġib il-firda f'kull ma jagħmel, inkluż fl-attivitajiet ta' jum is Fuq kollox huwa Sintku li mesġi interessi partiġani qabel l-interessi tal-lokalità is sosniet li blaġir u s-sint prinċipji l-prinċipi baziċi ta' demokrazija u jekk il-Departiment jaċċetta li dawartali pozizjoni l -l paċ, li pozizjoni fuq l-onorifiċenza mertu siġiwi l-Bertu Paċ, se jkun għet jaddi messaċ li s jista' jitlob vot wara biex s-sġilla aġir, mux aċċettabli. Iqalet li l-konsillira tal-Partit Nazjonalista se jibqaw jahdmu kontra dan l-aġir mux xira mit tal-Partit Laburista fis-sġiwi.